Din id-dar hija d-dar ta' kull min irid iġorr id-dmir li jseddaq lil ġensna. Fuq dirajna irid jinġarr il-futur ta' pajjiżna u ta' wliedna. Waqt li kienet jindirizza attività politika fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-partit Bernard Gregg saħaq li pajjiżna għandu bżonn direzzjoni ċara, tmexxija għaqlija u kompetenza fit-tmexxija u dan jista' jtieħ biss il-Partit Nazzjonalista kif għamel kull darba li pajjiżna kien għaddej minn kriżi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li Robert Abela tana l-ikbar prova tal-inkompetenza tiegħu meta wara biss 10 xhur mir-rixafil li għamel ħabbar rixafil ieħor u reġa' qaleb il-kabinett ta' taħt fuq. F'dan il-mument insensittiv, il-Prim Ministru għandu bżonn jiftaħ għajnejh. Għandu bżonn jirrealizza illi il-pajjiż mhuwiex hu. Għandu bżonn jirrealizza illi dan il-poplu mhuwiex u l-interessi tiegħu u ta' dawk ta' madwaru. Għandu bżonn jirrealizza illi hemm bżonn illi huwa jifhem u jisma' tassew x'qegħdin iħossu n-nies. Bernard Gregg saħaq li f'mument ta' kriżi fejn l-iktar li għandu bżonn pajjiżna hija stabilta għandna Prim Ministru li prattikament waqqaf gvern għal ġimgħat sħaħ bl-ispekulazzjoni ta' rixafil u dan għaliex l-għażliet li għamel 10 xhur ilu fallew bl-iktar mod evidenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan gvern li falla quddiem il-pandemija u dan ikkonfermah Robert Abela nnifsu meta biddel il-Ministri tas-setturi l-iktar mill-quta mill-COVID-19 ta' meta l-Prim Ministru keċċa lis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-anzjani, bidel il-Ministru tal-Edukazzjoni, bidel il-Ministru tat-Turiżmu u tellaq il-Ministru tal-Finanzi. Hawnhekk Bernard Gregg għamel ċen għas-settur taż-żgħażagħ li dan il-gvern nesa. Li żgħażagħ għalina huma priorità u meta nkunu fil-gvern se jkollna u jrid ikollna aċċenn speċjali għaż-żgħażagħ tant li iva ikollna Ministeru għaż-żgħażagħ tagħna. Iż-żgħażagħ tagħna huma l-preżent huma l-futur. U allura rridu tassew nirrikonoxxuhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-interessi elettorali waslu lil Robert Abela biex reġa' kabbar il-kabinett kbir li diġà kellu u tefa' fuq il-pajjiż spiża ikbar hekk kif pajjiżna qed jaffaċċja l-ikbar deficit fl-istorja. Dan il-partit qed jerġa' jieħu ħajja ġdida. Flimkien nifilħu fejn ħaddieħor jotor. Flimkien nibnu fejn ħaddieħor iħott. Flimkien inkomplu nissaħħu pajjiżna jixraqlu aħjar. Waqt id-diskors tiegħu Bernard Gregg sellem il-memorja tal-mibki Oliver Friġġieri li ħallaq din id-dinja fit-tmiem din il-ġimgħa.